Jekk il-Ministru tal-Ġustizzja jibqa' siket ifisser li huwa kompliċi mal-aġir tal-Avukat Ġenerali fuq il-każ tal-Bank Pilatus. Dan kien il-messaġġ li wassal il-Partit Nazzjonalista f'konferenza tal-aħbarijiet li saret quddiem l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali indirizzata mill-kelliem għall-Ġustizzja Keir L'Aquilina. Keir L'Aquilina saħaq li l-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg għandha tagħti d-dettalji kollha dwar x'wassal biex tieħu d-deċiżjoni li tagħti maħfra lil żewġ persuni brabta mal-każ tal-Bank Pilatus. L-għanek kif iddeċidiet li twaqqa l-ordni tal-maġistrat inkwirenti fil-konfront ta' Antoniella Gawci u Mehmet Tasli. Aħna qed ninsistu li l-Avukat Ġenerali għandha tgħid fil-pubbliku x'deċiżjonijiet ħadet biex tat maħfriet lil min hu involut fl-iskandlu tal-Bank Pilatus. Qed ninsistu wkoll illi l-Ministru tal-Ġustizzja għandu jara illi din l-informazzjoni tkun pubblika li jpoġġiha fuq il-mejda tal-Kamra fil-Parlament biex kulħadd ikun jista' jagħmel analiżi u jgħaddi ġudizzju fuq dak li qed tagħmel l-Avukat Ġenerali. L-Avukat Ġenerali qed taħbi l-informazzjoni u l-Ministru tal-Ġustizzja sar kompliċi magħha fl-iskandlu tal-Bank Pilatus. Id-Deputat Nazzjonalista mela ċenn għal fatt li l-Ministru tal-Ġustizzja għandu jagħti rendikont u l-informazzjoni kollha relatata ma' dan il-każ. Għax hekk il-Ministru jibqa' ma jagħtix l-informazzjoni meħtieġa fil-Parlament ifisser li sar kompliċi mal-Avukat Ġenerali biex jinħeba l-każ tal-Bank Pilatus. Il-Partit Nazzjonalista qed jappella wkoll sabiex ikun hemm tibdil fil-liġi fejn il-Ministru tal-Ġustizzja jkun obbligat li jpoġġi l-informazzjoni kollha fuq il-mejda tal-Kamra tar-Rappreżentanti.